Dini Eliza Borch, mużiċista fost 54 mużiċisti minn 54 pajjiż differenti li naqdu flimkien f'dawn iż-żminijiet diffiċli biex iferħu lin-nies matul il-festi permezz ta' filmat mużikali li sar b'mod virtwali għall-ewwel darba fl-istorja. Dawn il-pajjiżi li kollha jiffurmaw parti mill-Commonwealth ħadu sehem fil-proġett Uniting the Commonwealth Through Music During COVID-19 fejn permezz ta' prestazzjoni virtwali ittella filmat ta' kantu mużika li minkejja d-distanza fiżika tħaltu perfettament flimkien. Net News iltaqa' ma' Eliza li għandha 12 sena irrappreżentat lil pajjiżna permezz tat-talent tagħha. Għaltilna xi tfisser għaliha din l-esperjenza. Tosni ferħana ħafna u juri li għandi talent u nista' nkompli ndoq il-flut. Din l-esperjenza il-ewwel pass għal dak li tixtieq fil-futur. Nixtieq imbagħad inkompli il-flut, inkompli ndoqqu u forsi nagħllem il-mużika wkoll u anke t-teorija tal-mużika nixtieq nagħllem jew nkun f'xi orkestra. Tkellimna wkoll mal-maestro Gordon Zammit, il-persuna li għal-ġimgħat sħaħ gwida lil Eliza biex tkun preparata għal din l-esperjenza unika. Jiena proud ħafna b'Eliza, ġifieri jiena nara f'Eliza futur brillanti fil-mużika. Il-maestra qal li esperjenzi bħal dawn huma pass il qudiem għal dawk li jixtiequ jkomplu karriera fuq il-mużika. Il-proġett ifisser ħafna. Dan kien proġett li ntażlu jekk min isir żball 54 mużiċista minn 54 pajjiż differenti. Jiġifieri huwa unur għal Eliza li ntażlet minn mużiċisti Maltin li japplikaw.